Stħarriġ nazzjonali li sar mill-professur tal-Università ta' Malta Marvin Formosa wera kif l-anzjani li jgħixu fir-residenzi maħsuba għalihom madwar il-pajjiż huma ġeneralment kuntenti ħafna bis-servizz li jingħataw. L-iżjed ħaġa li ħarġet tajba u jiena bħala ġerontologu vera ħadd pjaċir li ħarġet huwa li l-kura dak li nsejħulu frontline care tal-care workers l-anzjani, l-maġġoranza assoluta tagħhom kienu pożittivi, kienu sodisfatti minn pereżempju meta jitolbu għall-kura għal meta tiġi il-kura, sodisfatti wkoll għall-kwalità ta' din il-kura. U jiena naħseb dan jirrifletti il-numru ta' snin ta' xogħol li sar ta' training. Għalkemm xi sfidi ma jonqsux, il-professur Formosa immarka dawn l-isfidi fl-istudju tiegħu. L-istħarriġ sar fit-8 residenzi tal-anzjani, dawk ta' Bormla, il-Florjana, iż-Żejtun, l-Imtarfa, il-Mellieħa, l-Imsida u Żammit Klepp. Il-maġġoranza ta' dawk li wieġbu l-istħarriġ ilhom jgħixu f'residenza għall-anzjani bejn 11 u 15-il sena. B'mod qawwi dawk li ħadu sem qalu li huma kuntenti bis-saħħa tagħhom u li jħossuhom siguri. Għalkemm kien f'minoranza assoluta kien hemm iktar anzjani li tħassbu fuq is-sigurtà tagħhom milli dwar saħħithom. Kuntenti wkoll bil-mod kif ikunu stmati meta jsofru ġieħ, għalkemm hawn ukoll kien hemm numru li qalu mhux sodisfatti. Meta mistoqsija dwar il-ħin li jgħaddi bejn meta jitolbu l-għajnuna u jirċevuha, kien irreġistrat sodisfazzjon enormi. Interessanti kif l-istħarriġ ħares lejn l-aspetti diversi tal-ħajja tal-anzjani, inkluż kemm ħossuhom awtonomi u fil-libertà li jażlu ħwejjiġhom jew jekk jistgħux jażlu l-attivitajiet soċjali li jieħdu sehem fihom. Għalkemm ġeneralment kuntenti, l-iktar li l-anzjani lmentaw dwaru huwa l-ikel. Fil-fatt, l-ikel kien fejn kien hemm minoranza li qalet li dejjem kuntenta. Imbagħad l-anzjani iwieġbu b'mod mill-iktar pożittiv meta mitluba jikkummentaw dwar l-indafa, il-manutenzjoni u l-internet. Is-Segretarju Parlamentari Anthony Giusdecelis qal li dan il-proċess ta' evalwazzjoni interna jikkonferma l-ħidma konkreta ta' dan il-Gvern biex is-servizz jitjieb u jkun tal-ogħla livell. Irridu nkomplu nsaħħu s-servizzi fejn sejrin tajjeb u allura nkomplu nibnu fuq it-tajjeb li għandna u wkoll imma rridu naraw fejn huma dawk l-areas li maħniex sejrin daqshekk tajjeb biex nirranġawhom ħalli fl-aħħar mill-aħħar nieħdu l-valur tal-flus li qegħdin nonfqu fuq daw is-servizzi.